Il diario da John. Aziz diario. Flaħħar sitt naqra kif fejn inkun nista' nirrakkontar hekk ġarallum. Dalgħodu, l-iskola vera ħadd kost nilgħab ma' sħabi fil-break. Fil-lezzjoni tad-design and technology, tallimt fuq it-tipi differenti ta' njam u lejn l-aħħar tal-lezzjoni kellna quiz. Bil-ħabb, għax kont se ninsa ngħidlek, illum aħna tal-form 2 kellna laqgħa ma' sur mas tal-iskola. Il-guidance teachers tawna karta mulija bl-ismijiet tas-suġġetti oħra li nista' nagħżel. Is-sur Mast beda jgħidilna li rridu nagħżlu żewġ suġġetti ta' option għal form 3. Waqt l-ispjegazzjoni, dejt nifhem li nista' nagħżel li nkompli nistudja s-suġġett li għandi bħalissa jew inkella nbidlu u miegħu nagħżel ukoll suġġett ieħor bħala option. Illum fil-break li hemm li joqgħod bil-qiegħda ħdejja fil-klassi tad-design and technology, ħasadni daqxejn għax bedi għajdli li mhux beħsiebu jkompli dan is-suġġett fil-form 3 għax irid jagħżel chemistry u biology. Huwa qalli li jrid isir tabib tal-annimali. Infatti, jienu ġej lura d-dar fil-private tal-iskola qatt inħares lejn din il-karta li tawni dal-għodu. Ifhem, qed ninteressa ruħi biex bħala option ieħor nagħżel graphical communication. Jidher interessanti u sabiħ bħad-design and technology. Imma minni djarju qed nibża għax ma nafx kif ser inkampa mingħajr li hemm fil-klassi ħdejja. Ifimni, mhux għax li hemm ħajja għażla xi suġġetti kor oħra nqas ta', għax joġobni wkoll ix-xogħol ta' veterinarju? Hekk tgħin lin-annimali jisek ħira għalihom? Imma fl-istess ħin, vera nieħu kost fil-lezzjoni tad-design and technology u nħoss li dik hija l-linja tiegħi. Dan għaliex nibnu affarijiet vera sbieħ u jien vera nħobb nibni affarijiet mill-bidu u nitkellem fuq il-materjali tad-dinja. Ma nafx ħa nagħmel Aziz djarju, għandi bżonn nieħu parir. Inċ taħseb li għandi nagħmel? Ja ħasra kieku tista' titkellem imqartejni f'din id-deċiżjoni. Nixtieq li nkellem minn xi ħadd, forsi jista' jikbidani. Ġej in-nas, ħammur nistrieħ. Ara, il-lejl it-tajjeb djarju. Dejjem tiegħek, John. Created using Powtoon.